Ġie inawgurat ġnien Dun Nikolas Kakija fis-Siġġiewi mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli flimkien mal-membri tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi u t-tim ta' Project Green. Din iż-żona ta' madwar 1000 metru kwadru li kienet intenzjonata għall-iżvilupp issa ġiet trasformata fi spazju miftuħ li jfakkar il-memorja ta' Dun Nikolas Kakija, assis rispettat ħafna f'din il-lokalità. Matul l-inawgurazzjoni il-Ministru Miriam Dalli qalet li ġnien Dun Nikolas Kakija huwa fost 75 spazju miftuħa li nfetħu matul din il-leġislatura. Is-sabiħ ta' dan il-proġett huwa li għandek żona ta' aktar minn 1000 metru kwadru li kienet ser tinbena li xi parti miż-żona tal-iżvilupp, imma grazzi għal kollaborazzjoni bejn Project Green u l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi flok din iż-żona inbniet illum għaw ġnien. Il-Project Manager David Allul irrimarka kif dan il-proġett saret kollaborazzjoni bisħieħ mal-Kunsill tas-Siġġiewi u sar spazju miftuħ minflok blokka appartamenti. Dan il-ġnien ħsibna biex nagħmlu anke ġibjun biex jissaqqa l-ambjent naturali li hawn f'dan il-post. Il-forma tagħhom hija forma pjuttost kurva biex nirrispettaw it-topografija ta' ambjent naturali li jinstabu fih.